Firmajna ftehim kollettiv għal ħaddiema tal-enġinerija ġewwa l-Freeport. Dan huwa grupp ta' nispeċjalizzat li jaħdem fuq il-krejnijiet fuq inġenji oħra kbar li hawn ġewwa dal-Freeport. Jaħdmu f'sitwazzjoni ferm differenti mill-mekkaniċi u t-tekniċi l-oħra kollha li jinsabu f'Malta. U dan il-ftehim għall-4 snin li ġejjin juri wkoll apprezzament għal dan ix-xogħol li għamlu. Fosthom inċentiv finanzjarju kif ukoll żidiet fil-pagi. Dan biex jirrifletti l-bżonnijiet tal-kumpanija kif ukoll il-bżonnijiet tal-ħaddiema. F'dis-sitwazzjoni bħalissa Malta fejn hawn nuqqas u karenza kbira ta' nies tekniċi, wieħed japprezza iktar ix-xogħol ta' dawn in-nies u d-dedikazzjoni tagħhom lill-kumpanija. Pjaċir ngħid li l-kumpanija għarfet dan kollu u ftit żmien ilħaqna ftehim li huwa tajjeb għaż-żewġ naħat. Wieħed jittama dejjem li l-ħaddiema ta' din il-kumpanija jkomplu jgawdu mis-suċċess tal-kumpanija stess, suċċess li ilu ġej ħafna snin, jiġi bil-ħidma sħiħa ta' dawn il-ħaddiema kollha li jaħdmu 24 siegħa u 7 ijiem fil-ġimgħa. Ġifieri hawnhekk ix-xogħol ma jaqaf qatt u għaldaqstant wieħed japprezza iktar il-ħidma ta' dawn il-ħaddiema.